Iċ-ċentru ġdid ta' matul il-jum f'Taslima se jilqa' bih 15-20 persuna kuljum li għandhom id-dimensja. Waqt żjara fuq il-post fejn għaddej ix-xogħol għal dan iċ-ċentru, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Pola Ġużgalja qal li l-għan prinċipali ta' dawn ix-xogħlijiet u li jinħoloq ambjent sigur, komdu u simili għal dak tad-dar fejn anzjani li għajxu bid-dimensja ikunu jistgħu jattendu għal attivitajiet terapeutiċi u strutturati mmexxija minn caregivers u infermiera imħarġa apposta. Li ċ-ċentru se jkun mammar b'infrastruttura li tappoġġa l-benesseri, l-indipendenza u l-interazzjoni soċjali tal-persuni li attendu. Żied li l-anzjani bid-dimensja se jkunu jistgħu jitwasslu f'dan iċ-ċentru mill-qraba tagħhom u jqattaw il-ġurnata f'post sigur mal-carers. Żied li l-qraba jkunu jistgħu jibqgħu għaddejjin b'ħajjithom u fil-għaxija jkunu jistgħu jmorru jiġbruhom u jeħduhom id-dar magħhom. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele qal li dan iċ-ċentru għad-dimensja f'Taslima se jikkumplementa s-servizzi bħal dawk offruti fiċ-ċentru ta' San Vincenz de Paul biex ikun assigurat li kull persuna, irrispettivament mill-livell ta' dimensja, tibqa' attiva fil-komunità u fl-istess waqt il-qraba jkollhom moħħhom mistrieħ. Proġett ieħor fil-komunità għal ġid tal-persuni li għandhom il-kondizzjoni tad-demenxja u l-qraba tagħhom fejn qegħdin naħdmu biex ikun hawn ċentru ġdid tad-demenxja fil-qalba ta' Taslima fejn hawnhekk se jkun hawn l-għajnuna għal qraba u anke għal persuni li jbatu bid-demenxja għal madwar 30 ruħ. Dan il-proġett qed isir permezz ta' ftehim bejn l-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità flimkien mal-Arċidjoċesi ta' Malta.